Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista aġixxa bl-istess mod bħall-Gvern Laburista meta kien fil-Gvern u affaċċjat minn kriżi. Dan għalkemm kulħadd jiftakar li l-Gvern Nazzjonalista jagħti 5 bozzot u jivvota bil-qalb biex jolew il-kontijiet tad-dawl filwaqt li kien jisħaq li l-kontijiet irridu jindraw. Imma rridu ngħidu hawnhekk illi meta fil-pandemija qassam il-flus jew lin-nies kif suppost kellu jagħmel kif għamilna meta konna fil-gvern, meta kien hawn anke kriżijiet internazzjonali bħalma kien hawn kriżijiet tal-Libja u għenna kull meta kien hemm bżonn. Hawnhekk saħansitra kompla jikkonferma li Bernard Grech bħal ta' qablu iħaddan il-politika tal-awsterità. Dak li tul il-pandemija kien iqis bħala ħela l-għajnuna li kienet qed tingħata lill-familji issa stqarr li ċ-ċekkijiet ta' rifużjoni tat-taxxa u dak ta' għajnuna addizzjonali intbagħtu biex il-Partit Laburista jgħaddi lill-Partit Nazzjonalista. Għax it-trust ratings u mhux trust ratings imma sorry Andrew. Jekk tassew it-trust ratings huwa fir-realtà daqshekk b'saħħithom u jekk verament il-Partit Laburista għandu dan il-vantaġġ kollu, għalfejn jibgħat iċ-ċekkijiet. Fl-istess diskors, Bernard Grech kompla jkun il-wiċċ tal-passat u baqa' jitkellem bħal donnu x-xemx telet fuq pajjiżna ma' Gvern Nazzjonalista. Partit Nazzjonalista dejjem ħares il-qoddim, dejjem saħħaħ il-pajjiż, kellu viżjoni. Il-Partit Nazzjonalista dejjem kien fil-gvern ħoloq il-ġid.